Kelb ta' razza Chihuahua ġie konfiskat minn residenza privata fil-Marsa mill-uffiċjali tad-Direttorat għall-Ħarsien tal-Annimali. Mejjuna mill-Pulizija tat-Taqsim għall-Protezzjoni tal-Ambjent, l-uffiċjali sabu lil kelb fi stat ħażin ħafna fuq il-bejt ta' residenza fit-triq Fradigo. Fil-fatt, dan il-każ qed jiġi investigat mid-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali. Ma' TVM News, il-veterinarju mad-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali Anthony Kassar qal li l-kelb lanqas kura veterinarja bażika ma kienet saritlu. ċertu problemi patoloġija ġoħal u bla snien probabilità kbira ta' patoloġija fix-xeda wkoll kien hemm ukoll. Bir-riżultat li l-kelb ma setax ukoll kif suppost għalhekk kien daqshekk magħlub. Issa l-kelb ħajtieħed il-klinik, ħajsiru iktar eżaminazzjonijiet fuqu, iktar in-depth, u hemmhekk inkunu nistgħu naraw kif għandna nipproċedu bħala trattamenti naraw kif għax għandu bżonn il-kelb. Din is-sena biss saru aktar minn 600 ispezzjoni mad-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali. Il-Chief Technical Veterinary Officer Joe Zammit qal li minn dawn l-ispezzjonijiet instabu diversi annimali f'kundizzjonijiet ħżiena fosthom klieb, tates, tajr u fnik. Il-fenekotjur instabu ġo għalqa kienu abbandonati, kienu qegħdin ġo gaġeġ ġo għalqa miftuħa ġifieri bla l-qoħu b'xejn, allura konfiskajnihom dawla kellhom il-mawla laqas kellhom ikel. Rigward il-qtates u l-klieb hemm ħafna affarijiet li aħna niċċekkjaw fosthom kif qed inti l-ikel u l-ilma li dawn huma żewġ affarijiet li 24 hours iridu jkunu preżenti mal-annimal, imma jkun hemm każijiet oħra, jista' jkun pereżempju ġieli kellna każijiet li morru ġo dar magħluqa minn mikrija l ħadd ma joqgħod ħadd fiha, laqas ikun hemm dawl u dan ikun qed irabbi l-klieb hemmhekk. Jew inkella ikunu ġo gaġeġ żgħar ħafna mhux kif rikjesti bil-liġi. Daw ikunu qegħdin hemm biex jagħmluhom ikollhom iż-żgħar. Suspetti ta' trattament ħażin tal-annimali jistgħu jiġu rapportati mill-pubbliku fuq in-numru 1717.